Għalina din exhibition li hija interessanti ħafna. Għax hija exhibition ta' studio. L-ewwel ħaġa hemm interess għax dawn ġejjin minn kollezzjonijiet minn kollezzjoni privata. Allura mhumiex kwadri li wieħed faċli jarhom. U mhumiex jekk ma tarhomx mhumiex faċli li tistudjahom. Allura dan huwa ta' interess. Fil-kollezzjoni privati insibu kwadri li għadhom qed jiġu studjati. Kwadri li għad irid isir riċerka fuqhom. U dawn ġew b'riċerka solida ħafna fuq dak li huwa x-xjenza tagħhom, il-materjal tekniku li għandna huwa kbir. Għalhekk imbagħad wieħed irid jevalwa dal-materjal tekniku u jħares lejn l-attribuzzjonijiet ġejjin minn ambitu ta' artisti importanti ħafna tar-Rinaxximent u tas-seklu 16 u tas-seklu 17. Allura għal min huwa storiku tal-arti li jaħdem ħafna fuq dak li huma l-attribuzzjonijiet jew inkella kemm huma viċin tal-maestro innifsu, hawnhekk għandna skop kważi miniera ta' informazzjoni li wieħed jista' jistudja u jaħdem fuqha. Huma tipiċi tar-Rinaxximent, tipiċi u mhux biss tipiċi talli għandhom kwalità tajba ħafna. Issa wkoll fir-riċerka li aħna nagħmlu, speċjalment fejn għandek kwadri li mhumiex iffirmati, wieħed jipprova jidentifika l-intervent tal-maestro jew tal-artist il-kbir kemm huwa preżenti. Issa jista' jkun il-kwadru pittru kollu dan l-artist meraviljuż. Jew inkella jista' jkun li kellu assistenti li jenuh jew inkella pittru fl-istil tiegħu. Issa ma rridux ninsew li l-assistenti tal-artisti l-kbar huma artisti kbar huma wkoll. Allura jiena bħala università meta ġejna mistiedna minn MUŻA biex nikkollaboraw, ħadtha bħala spunt sabiħ ħafna fejn l-istudenti tagħna jistgħu janalizzaw dawn il-kwadri iqablu id-data, dokumentazzjoni illi għandna u jaraw kif ħajpoġġuhom fil-letteratura illi għandna fuq ir-Rinaxximent Taljan.